Il-ħamis filgħaxija ġiet inawgurata l-istatwa l-ġdida bl-isem Kristu qed ibati fil-Girgenti, opra tal-arti li saret mill-iskultur Indrija Tart wara l-ħsarati li ġarbet l-istatwa li kien hemm qabel. NetNews kien preżenti għall-inawgurazzjoni ta' din l-istatwa l-ġdida bl-iskultur jispjegalna ħsieb wara l-kompożizzjoni tagħha. Il-messaġġ bażikament huwa li Kristu mhux qiegħed ibati biss, imma qiegħed jilqa' id-tbatija tan-nies ta' dawk li ħajjiġu hawnhekk fil-Girgenti għandek Lit il-Leminija li qed tilqa' id-tbatija kulħadd ikollu id-tbatija tiegħu u għaldaqstant Blit il-Leminija qed jilqa' tbatija u Blit ix-Xellogu jagħti din ħanerfaħħa jiena. Indrija Tart semma d-dettalji għandha l-istatwa fuq il-wiċċ hemm dema li tirrappreżenta lil Kristu jibki flimkien man-nies li qed isofru minn xi tbatija u għalkemm l-istatwa hija xi ħaġa statika u xorta rid joħroġ emozzjonijiet differenti. Da kollu li qed ngħid qed nagħmlu ġo xi ħaġa statika, xi ħaġa li qed narawha ma tiċċaqlaqx. U hemm dawn l-emozzjonijiet kollha. Allura wieħed jista' jdur miegħu u jara anke dak il-pass, ġifieri Kristu li qed jagħmel pass il qudiem fl-istess ħin qed jgħidlek mela inti minn mal-art tqum u tkompli timxi. Hemm ħafna emozzjonijiet differenti. Mir-riċerka li għamel Indrija Tart ibbaża l-istatwa fuq ix-xewqa li kellha l-fundattriċi tal-Girgenti Ġuża Mifsud, dik illi ssir statwa ta' Kristu qed ibati. Għalhekk l-iskultur flimkien mal-Kumitat tal-Moviment tal-Madonna tal-Konsegrazzjoni iddeċidew li jagħmlu l-iskultura li turi li Kristu qed jilqa' tbatija. Indrija Tart saħaq li l-istatwa tikkumplimenta l-ħemda li hemm fil-Girgenti, fil-fatt huwa għażel li juża kuluri newtrali li joħorġu bilanċ mal-ambjent antiku naturali kompatibbli mal-Girgenti.